Nirdefaw najdu kemm għal-buzz. Min waħda neħilbu tnejn. Nifmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? Merħba, nilqakom fl-studio miegħi għal dan l-episodju speċjali, episodju barra mill-iskeda, fil-fatt episodju li ħassejtni obbligat kważi dmir li nagħmlu fl-studio miegħi għandi ir-raġel tal-mument. Adrian Dalija, x'għandna King. Grazzi tal-istedentni. X'għandna kelma naqra. Wiesa bħallu max jek nibda mux minn fil-ħodu, minn lejl, dal-ħodu post jgħid li ma stajċ nagħla għajn majn. U ovvjament inti kollok wara, jina nħobb nuża l-kelma traġitt ta' 5 snin. U inti tkun għamil dak kollu li taf li tista' illum ma stajt nagħmel xejn. Ġifieri tipprepara lilek innifsek mentalment, emozjonalment. Jew għal waħda mill-ikbar disfatti li jista' mhux ikollok int, ma ikun hemm, jew għal xi ħaġa li bil-Malti diffiċli nsib il-kelma, bil-Ingliż overwhelming. Għax għalija l-inqas hija kbira ħafna. Għall-istorja ta' Malta ta' hija kbira ħafna dik il-verità. Mill-messaġġi li rċevejt, mhux minn nies li appoġġjawni ma minn nies fl-Indja, minn nies f'Wales, minn nis l-Ingilterra, familji, nis li segwew, nazzjonalisti u mumiex, sempliċement biex jgħidu grazzi. Xi ħaġa li diffiċli tispjega. Naħseb bħalma għatlek l-ewwel darba tajna nazzjonalist m'iniex. Imma din xi ħaġa li titraxxendi żgur il-partiti. Totalment. U anke ġifieri hemm ħafna wħud li huma parti mill-kamp oppost tagħkom li kelmuni u li batuli anke lili ġifieri ma nafx lilek min jaf kif faqgħu lilek. Arar kellek probabbli fl-inbox imma li dan kien mument importanti li werjena ħafna affarijiet li forsi ma ridniex naċċettaw. Mela, qabel ma nibda kemm narraf lilkom li tisseguna dan il-podcast minnar il-patronaġġ tagħkom, minnar in-nies tal-Patreons li huma sinsla u l-qalb ta' dan il-proġett ma jseħħx. Għal daqstant jekk tixtieq li dan il-proġett u episodji bħal dan ikomplu nħeġġitkom patreon.com/John Mallia. Aktar minn hekk l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli jiena nħeġġitkom li tappoġġawhom daqskemm huma jappoġġaw lilna u dawn l-azzjendi huma Maple, Hungry Hippie, grazzi lil Kutricol, Lee Cabs, nirgrazzja l-Oxford House, il-Browns, il-Derek Meats, Garmin, kif ukoll Garmin għandna Garmin in the house illum. Kif ukoll vini kapriċi ta' Browns li jipprovdina l-whisky ġifieri illum nieħdu grok. Illum nieħdu grok. Ma stajtx u għedtek li mbagħad il-bambini rid wieħed nieħdu anka in ċelebrazzjoni. Eżatt, u dik il-wieda illum se nżommuha. Mela, ħanibda mistoqsija sempliċi ħafna. Il-qorti illum x'ġara? Mela, qabel xejn irid ngħid illi kien hemm mhux biss sentenza legali, dan huwa ġudizzju legali sewwa, illi kienet diġà stqarret fl-imod il-qorti li dan huwa proċess ta' interess nazzjonali. Qabel ma beda jaqra l-imħallef fakkar, ovvjament kien hemm il-medja preżenti, eċetera. Illi da huwa proċess fejn ittellaw il-fuq minn 50 xut, prinċipalment minn ħatijaj, fuq iktar minn 40 seduta u il-fuq minn 3000 dokument, 3000 paġna ta' dokumenti. Ġifieri proċess illi mhux sempliċement kawża l-qorti ABC u allura konklużjoni illi kien hemm ħafna xogħol, ħidma, riċerka, preżentazzjoni, commitment, sigħat ġranet, xhur. U li kien marraf sew li mħallef dak kollu li ġara li kien konnessjoni
ma nafx nistgħux nibqgħu nsejħulu deal. Jiena kont nsejħlu l-iktar deal maħmuġ u korrott fl-istorja ta' pajjiżna. L-ewwel ma beda u jekk bniedem isib il-ħin għax jiena naqas nistqar rajta kollax 136 pages. L-imħallef dam jaqra l-fuq minn sija u kwart bejn wieħed u ieħor asqara kollha ma' siltiet l-iktar importanti. U l-ewwel beda b'dak illi huma kienu qed jgħidu għalfejn m'għandix tintlaqa t-talba tiegħi. U waħda mill-ewwel affarijiet li qalu li m'għandix dritt ma kellix dritt qatt illi nagħmel din it-tip ta' kawża. L-imħallef mhux biss ikkonkluda li kelli dritt nagħmelha, imma l-darba darbtejn tlieta saħaq illi kien obbligu għax jiena għamilta bħala membru parlamentari għax il-qorti din il-liġi partikolari tagħti din is-saħħa dan id-dritt lill-membri parlamentari kollha u lill-Avukat Ġenerali. Ovvjament jiena membru parlamentari dak iż-żmien kont ukoll kap tal-Oppożizzjoni u allura l-imħallef daħal f'dik l-eċezzjoni u remija l barra tal-partijiet kollha x'issa nfakrek minn kienu l-partijiet biex jgħid mhux tal-li kellu dritt illi jagħmilha imma kellu obbligu. Obbligu għax qed inħarsu dinja kawża biex tħares il-patrimonju, il-proprjetà, l-assi tal-pajjiż, tal-poplu. U allura il-membru parlamentari, il-membru li jirrappreżenta il-poplu, n-nies, għandu l-obbligu li jara l-assi ta' Malta, tal-poplu, qed jiġu amministrati sew. Mhux modija u għacċenna l-30 sena, renewable sa' 90 sena, uża l-klim kważi għal dejjem biex jagħmlu l-lieħ, biex jisirqu, biex jieħdu, biex jaħtfu. Imma biex suppost sar investiment, biex suppost sar ospitalijiet, ġodda state of the art, biex suppost il-pazjent di, il-marit, ikun qed jingħata servizz aħjar. U qasama wkoll mela dik l-ewwel biċċa, id-dritt tiegħi ommenu għal nagħmilha. Fit-tieni parti ta' dak li bdew jgħidu għalfejn għandha tintilef il-kawża. Il-partijiet kollha u ħansemmihom mela vitals biss ma qalux li ma kellix infittex lilhom, mela l-ewwel qalu li jien kollha qalu li jien ma stajtx nagħmel il-kawża. U mbagħad kontra min stajt nagħmel il-kawża. U ħanibda nsemmihom l-Avukat Ġenerali. L-Avukat Ġenerali qal mhux suppost tagħmel il-kawża kontra tiegħu. L-imħallef mhux biss qal li iva sewa għamilt il-kawża kontra tiegħu, imma missu kienu illi għamel din il-kawża wkoll biex jipproteġi id-drittijiet tal-Maltin tal-Awċin. Kważi kien hemm xilja li naqas mid-dmir tiegħu bħala avukat. Preċiża, konklużjoni preċiża Espliċita. illi kien hemm in-nuqqas ta' dmirijiet tal-awtoritajiet konċernati and he pinpointed l-Avukat Ġenerali. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Industrial Parks, illum ngħidulu Indis. Aħna ma nix naqsmu ħin. Aħna ma nix naqsmu xejn. Again, rema l-barra dik id-difiża u qal u sabhom responsabbli huma wkoll. Kien hemm il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet, dak iż-żmien kien jgħidulu l-Kummissarju tal-Artijiet u ċ-Chairman tal-Bord tal-Gvernaturi tal-Awtorità tal-Artijiet. Dawn ukoll qalu li aħna ma naħtija ta' xejn, aqqas biss missu fit-tixna id-dinderija. Il-qorti qalet in no uncertain terms, u għetni kwota, ġifiri tuża l-klim, mingħajr ebda dubju. Il-qorti hija konvinta dak id-diskors użat. Faħda naħseb mill-iktar kawżi b'sentenza ibsa ta' kliem ċar daqs il-kristall fil-kondanna li għamlet. Aħna provajna biex Kemna l-għadi biss, għax kien l-axħar u mux l-inqas kien l-ewwel fil-kawża. L-onorevoli Prim Ministru ta' Malta dak iż-żmien Dr. Joseph Muscat minn flok u mbagħad daħal Robert Tabela għax hekk il-liġi trid f'din il-kawża li wkoll qal jien m'għandix naqsam xejn. U l-qorti hemmhekk b'ċerta illa qal m'għandekx taqsam xejn. Ma kif jista' jkun qed tgħidu li din hija qotja tal-Gvern ta' Malta u l-kap tal-Gvern li huwa l-Prim Ministru jista' qatt jgħid jew joħlom li jġib diviża li hu m'għandux taqsam xejn. U allura ikkundannat il-qorti anka l-Prim Ministru ta' Malta. Mela, tlet affarijiet. L-ewwel net, aħna provajna nagħmlu sommarju tas-sentenza, però mbagħad li sibna kien li tant
kull linja hija importanti. Aħna għadna Madonna 140 paġna, dan nagħmlu sommarjen naf 10 paġna biex nifhmu li tant kull linja hija importanti. Huwa importanti li min jinteressa f'dawn il-ħwejjeġ u jixtieq jiddiskutihom kif suppost jaqra sew dik Kella nkunu qed is-sentenza. nagħmlu inġustizzja wkoll il-dal ġudizzju jiena fil-fatt fil-press conference li tajna. Iktar kmini wara f'sinar qatt ħanipprova għal darba. Inżomm fil-qosor għax din is-sentenza ta' portata li ma bħala ħatibqa' tissemma għal żmien twil. Kont qed ngħidlek l-ewwel fuq il-partijiet u d-difiża li jagħmlu, il-Vitals imbagħad ġabet difiża. Illi mhux vera li ma wetqux l-obbligu. Għax il-sostanza prinċipali kienet ismentom, ingħatajtu kuntratt, ingħatajtu 3 sparijiet, ingħatajtu l-art għal 9 sena biex tagħmlu investiment ta' miljuni, biex tibnu sptar ġdid ġewwa Għawdex, biex tagħmlu refurbishment sħiħ ġewwa St. Luke's, kif ukoll ta' Karen Grek. U l-qorti daħlet hemm u letterament qattat biċċiet id-difiża li ġabu Steward u Vitals u kienet speċifika l-qorti biex tajt mhux biss għax inti baqgħet l-istess kumpanija. Steward kella sidin, bijaw lil shareholders oħrajn li semmewa Steward mela l-Vitals li mbagħad sar jisimha Steward ma baqgħet l-istess kumpanija. U l-imħallef ikkundanna kemm lil Vitals kif kellhom ix-shareholders oriġinali, kif ukoll lil Steward bix-shareholders li mbagħad kienu daħlu. Itnelluma. U hemm minnhom ma nafx nużax il-kelma tad-daħ, imma dawn huma affarijiet tal-biki illi jgħid illi daw kellhom il-vilta, illi jgħidu li mhux vera dak li qed ngħid jien. Illi ġabu u l-imħallef preċiżament jgħid inġinier illi jagħmel dikjarazzjoni ta' paġna waħda. U mbagħad 60 ritratt fosthom biex juru illi daw il-miljuni li suppost nefqu irranġaw ukoll it-toilet tat-telephone operator tal-Ispert Għawdex. Klim tal-qorti, mhux tgħidin delija biex nipprova nkun fani. Klim tal-qorti, ġifieri id-disgust illi lil dawn in-nies. X'ħassejt il-ġudikant? X'ħassejt mit-ton tal-eħnu? L-ewwel nies kien hemm mawla appakjata mhux biss bil-ġurnalisti li ovvjament qed jagħmlu xogħolhom u naħseb għamlu rapportaġġ trement dak il-minuto per minuto. Aħna ta' mejlak konna. Avukati, ovvjament, nies interessati, ħbib tiegħi dawk li baqgħu jappoġġjawni, studenti tal-kors tal-liġi li ġew biex jisemgħu biex jitalmu għax inkitbet l-istorja. Ġifieri is-sensazzjoni fl-aqla nies kien hemm sakemm ħareġ eżatt u litteralment għax tkun il-qorti da fl-ofsinhar kienet u tibda tisma' tokki tal-ofsinhar. Kien puntualissimu. Drammatika isa western. U kien hemm sensazzjoni. Mela, l-ikbar kawża fl-ammont. We're talking about il-fuq minn 4,000 miljun, 4,000 million in the first part. Dak kien il-valur tal-kontratt. 4,000 miljun, għax tajt 4 biljuni, taf kif il-lum tisma 4 biljuni. 4,000 miljun. Mela, 4,000 miljun. Kien l-ewwel parti tal-kontratt. Daqshekk Tom, il-commitment tal-gvern. Sallum, il-gvern laħaqtom il-daw in-nies, il-daw il-frodisti. Lil-dawn il-frodisti. Mhix kelma li qed ngħid. Klim tal-qorti, okay? Il-fuq minn 300 miljun, John, 300 miljun. Kemm il-miljun Malta kollha tiġbad ċempel u tagħmel u tirsisti biex niġbru fil-miliet jew fl-ewwel tas-sena. Jiena ġimgħa l-oħra kelli. Kemm il-miljun? Malta kollha. Jien ġimgħa l-oħra biex nippruvaw nagħmlu ġid. Kelli l-oħt Sion Grek u qalt li mis-16 il-swob li ħadu mill-karozza tagħha tal-qtil tagħha, għalula waħda stajna nagħmlu għax ma kellniex fondi imma biex nagħtu 300 miljun il-Vitals għandna Madonna. U għandna mbagħad sitwazzjoni tal-biki fl-isptar fejn hemm nies illi għandhom bżonn lajnuna, nies għandhom bżonn il-kura, żgħażagħ li għandhom bżonn il-problemi li għandhom illum mbagħad itendu biex jaqbdu il-ħażina jiena ta' qas nista' nibda nartikola x'jista' jsir, mhux 300 miljun fuq 30 sena, 300 miljun f'daw il-ftit snin, 5 to 6 years, għax fuq 30 sena, 3,000 miljun. Kbira wis biex tikkomprendija. Issa,
li rrid ngħidlek ukoll. Minn barra li mbagħad l-imħallef daħal biex juri li daw biss ġabu imqar prova waħda biex jgħidu li dak li ġibt jien ma kienx minnu. U allura saħaq li kien evidenti juża kliem bħal kważi ma sar xejn. B'ħafna minnhom qed jirreferi għal proġetti li kellu jsir, b'ħafna minnhom lanqas biss mibdija. Ġifieri affarijiet li kellhom jagħmlu laqqas biss imbdew. Kien hemm uħud minnhom laqqas biss kienet applikaw jew kellhom il-permess tal-awtorità tal-pjanar biex jagħmluhom. Hemm minnhom uża il-faqar tal-provi li ġabu jista' biss inkejluh bil-faqar ta' dak illi eventwalment wetqu għamlu jew konnet nipretendu li jsir. Kliem tal-qorti. Però mbagħad daħal. Fl-iktar parti u hemmhekk meta tli fl-awla eċetera x'l-ewwel parti jiena minn barra li l-lum politiku il fuq minn 30 sena l-qorti, ġifieri bħala avukat nkun naf fejn sejn l-affarijiet, nifhem il-portata tal-provi, kelli mhux ċertezza ma jista' jkollok qatt, ma jkollok Konfidenza. Cautious confidence. Il-parti tal-fraudalenza. Għax jiena mbagħad wara li kont ftaħt il-kawża, meta mbagħad sena u nofs sentejn wara li ftaħt il-kawża, daħal infakrek konna ddiskutejn diġà dak il-famuż agreement, side agreement tal-100 miljun. Jekk huma ma jagħmlu xejn, jekk huma jonqsu minn kollox, jekk huma pratikament jonqsu mill-obbligi tagħhom, il-konsekwenza tkun li jieħdu 100 miljun. Allora għattem il-frodju. U din il-qorti saħan sitra daħlet fl-ikbar dettal biex tajt li kienem 3 counts ta' fraudalenza. Qabel, meta kont stedenti. Ħabel għal-memorandum of understanding, qabel ma ħareġ tender, daħal fija l-imħallef għaxxara, waqt illi suppost kienem il-garanzijiet tal-banek, mbagħad klim tal-qorti kien biss Bank Malti u senjatament il-Bank of Valletta li incidentalment huwa owned mill-gvern stess illi pratikament semma loans waħda wara l-oħra l-fuq minn 35 miljun loans biex da ta' parsa ħajibdew xi ħaġa mela waqt loti. Tista' spjegaħilna iktar dil-biċċa xogħol tal-loans tal-bank. Ġifieri il-BOV ta' Lil-Stewart 350 miljun. Jirriżulta le. Il-gvern Tom il-fuq minn 300 miljun fi ħlas għal dak li m'għamlux. U jirriżulta paragrafu 497. Difatti illi permezz ta' tali ftehim varji is-soċjetà Stewart spiċċat ħadet 4 loans b'kollox mingħand il-Bank of Valletta. Ossija wieħed ta' 5 miljuni fit-8 ta' Mejju 2018. Ieħor ta' 3 miljuni fit-19 ta' Settembru 2018 u 2 oħra fil-valur ta' 22 miljun u 5 miljuni u 900,000 fit-17 ta' Lulju 2019. Dawna kollha flimkien jagħmlu total ta' 35 miljun u 900,000. Uħut minnhom jekk mhux kollha wara li tiġà kien ċar evidenti li l-ammont ta' il-fuq minn 200 miljun li suppost ħarġu ma qabel, ma kienux ħarġuh, il-deadlines illi kellhom li wetqu fit 3 snin kien evidenti li ma sarux jew li ma setawx isiru u xorta ġew avvanzati dawn il-loans. Ara tmux tieħu hawn ħabib. Kif attak il-bank id-due diligence laqqas biss saret ex admisses laqqas għamlu due diligence. Qalu li ħajġibu garanzi minn bankiet internazzjonali fl-Indja jekk minn isser żball li qatt ma ġew kien hemm ta' parcel letters of comfort. U jirrimarka l-imħallef meta l-gvern kien ċaru ovvju illi għadda l-perjodu ta' 3 snin li kellhom jagħmlu dawn ix-xogħlijiet li minnhom kienu għadu ma sar xejn, flok għallhom jitilqu, flok keċċihom, flok irmihom u għallhom ara ma jfettilkomx tersqu la għax mhux se tieħdu 1 cent ieħor, taf x'għamel? Żdidilhom estensjoni ta' 3 snin. Li jekk ma jlaħqux fi 3 snin itjom sena u nofs oħra, illi l-ammont minn 30 miljun fl-ewwel tranche fl-ewwel sena żdied 40, u mbagħad 50, u mbagħad 60 minn ix-ċajta, 70 u 80 miljon. Kull sena iżid meta kull sena kien ovvju li dawn qed jagħmlu xejn. U raġunament qatt ma tawulna raġunament fil-verità. Għalfejn kif kienu qed jiġġustifikaw. Ir-rimarka l-imħallef illi kien tela jixed
Corred Mizzi l-ewwel darba b'ċerta pompa biex jipprova jiġġustifika dal-state of the art medical service hospitals li kellhom isiru. Irremarka wkoll il-tieni darba wara li mbagħad irreżenja propju dakinhar li kien issejjaħ il-qorti u l-ewwel ma talax u mbagħad kienet ħad toħroġ it-taħrid biex joħroġ bil-mandat u ġie irremarka li għażel li ma jwieġeb xejn. Mela dawk il-mistoqsijiet li tajt int tellajtu għarġajta t-tieni darba u ma wieġeb xejn. M'għandniex ġustifikazzjoni jessaġ. Ħanara lek di. Il-qorti tistqar 502 paragrafu. Isma, dina naħol għalija ħalli nisid-dar li jekk tisegwu jistgħu jitlu mal-ewwel fil-sentenza u jaqraw magħna. Il-qorti tistqar madankollu illi hija tassew imħasba kif persuni responsabbli mill-awtoritajiet governattivi setgħu qatt xjentement, ġifieri biħsieb, b'loġika, b'sens jidħlu għal tali obbligi daqstant onerużi fuq il-gvern, ġifieri kontra l-gvern. Il-gvern qed jiffirma u jbiddel biex jagħmel il-kuntratt għar fuq innifsu. U trid temmen il-qorti illi tali obbligu ġi minnhom assunt possibilment riżultat ta' inġenwità għax kienu kollha boloħ. Jekk mhux pressjoni sabiex il-proġett oriġinali jibqa' vijabbli, iżda ċertament temmen li seħħ invista tal-aġir fraudalenti u possibilment kriminali. Kemm tas-soċjetà Stewart kif illum komposta kif ukoll mis-soċjetà Vitals kif oriġinament komposta u l-investituri tagħha. Dawn in-nies illi dal-gvern tom l-isptarijiet tagħna, dawn in-nies li kellhom jagħtu servizz tas-saħħa world class, dawn in-nies illi l-Parlament Malti kien jaf li met jagħmlu xejn flok waqqafhom baqgħu jivvutaw kull sena fil-budget biex iżidilhom, dawn l-istess nies illi konna għamilna protest ġudizzjarju jien flimkien ma' Dr. Bernard Grek biex inżommu kull membru tal-Parlament responsabbli wara li kont kxift dan l-emil kollu fejn qed ngħidulhom li dawn qed jisirquna ittuhomx 80 miljun oħra. Ittuhomx taħduhomx mingħand in-nies, mingħand iż-żgħir, mingħand il-fqir, mingħand l-anzjan, mingħand il-vulnerabbli. U xorta tagħhomlhom. Ir-ramifikazzjonijiet politiċi għal dawn l-uħut li inti għarrafthom bil-protest ġudizzjarju ma' minkejja dan xorta aġixxew illum inqatat li kienet kontra il-ġid tal-poplu. X'taħseb li għandhom ikunu il-konsegwenzi politiċi? Fejn ma fejn. Mela inti fejn f'pajjiż normali u f'Malta. X'taħseb inti? Iwa, x'naħseb li għandhom ikunu fejn? F'pajjiż normali? F'pajjiż Malta. F'ġustizzja. F'pajjiż fejn il-ġustizzja hija. Traħda. Daw fuq kull bejt sewwa minn quddiem u minn wara il-170. 136 to be precise. Titnorik x'qal il-gvern li kien parti mill-kawża, li kellu mhux avukat wieħed jew tejn jew tlieta jew erba' ġieli 6 jew 7 ta'. Saret starrija minn tal-gvern. Ma nafx tistax tidher. Tista' Aljana. 5 linji. Tasal għalija? 5 linji. Ħanqaraħilkom għax mhux ċierf da. Il-gvern jirreferi għas-sentenza tal-premawla tal-Qorti Ċivili ngħatat illum mill-imħalla Francesco De Pasquale dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet. Il-gvern qed janalizza din is-sentenza u f'kull eventwalità se jassigura li ħares l-interess nazzjonali. L-impjiegi tal-ħaddiema kollha u s-servizzi kollha li l-pazjenti jieħdu mill-isptarijiet li huma mertu tal-konċessjoni li dwar ngħatat is-sentenza. Il-gvern se jħares l-interess nazzjonali. Says who? X'interess nazzjonali? Il-gvern għadu kif ġi iffaċċjat b'kundanna ta' qorti li da kien kuntratt ta' biljuni fraudolenti. Kif jista' l-gvern jassikura u jħares l-interess nazzjonali? Il-gvern għamel negozju meta kien jaf ma' nies fraudolenti 3 istanzi. Kif jista' jassikura l-interess nazzjonali? Il-gvern m'għandu jagħmel xejn ma jista' jagħmel xejn għax il-qorti ordnat kollox issa. Ħlif?
li jerfa' responsabilta. Pero enkunu ġusti mal-gvern, għax ovvjament minn kell il-gvern u għaspeċa taħt l-istess partit u għam sawar minn nis differenti minn meta bdejt il-kawza inti. Ġifiri, fil-bidu inti bdejt taħt amministrazzjoni del-kawza u mbagħad il-gvern imbidel u essenzjalment in-nies li kienu maħtura fil-quċċata tal-istituzzjoni imbidlu. Nixtieq li qed insaqsik huwa, meta kien hemm din il-bidla, l-attitudni ta' daw l-istituzzjonijiet partikolarment interessani mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru u mill-AG inbidlet? Mela, infakkar illi il-bidla fil-gvern, ċoe mill-Prim Ministru Joseph Muscat u Roberta Bela, saret fl-andament tal-kawża. Mela, kieku Roberta Bela li mbagħad għax inti l-okkju ngħidulu li sem jibqa' il-Prim Ministru ta' Malta. Fejn kien hemm Joseph Muscat u mbagħad jidħol Robert Abela. Seta ta' direzzjoni differenti. Seta ħa deċiżjonijiet differenti. Anzi kellu ħafna iktar tarif informazzjoni minn dak ta' qablu. Irrid infakkar però illi il-Prim Ministru tal-lum Robert Abela kien il-konsulent f'Kastilja ta' Joseph Muscat, il-konsulent legali ta' Joseph Muscat f'Kastilja. Pero jena narawh bħala il-Prim Ministru fil-kawża. Jien kont il-ġurnata ta' qabel ma kien hemm l-aħħar data għal dawk li aħna ngħidulhom is-sottomissjonijiet finali, the final arguments in the case. Jiena kont għamilt appell imqanqal, mhux challenge ta' jew sfida, appell lill-Prim Ministru biex ngħidlu għandek l-aħħar ċans, iddeċidi għada kellu l-aħħar ġurnata biex jagħmilhom. Illi iddefendi l-poplu Malti, iddefendi il-Maltin u l-Awċin, tiddefendix il-barranin korrotti. Xorta l-gvern qabbat il-Prim Ministru l-avukati tiegħu biex jibqa' sal-aħħar minuta jiddefendi dan il-kuntratt indefendibbli. Bekk hemm xejn li nbidel fl-attitudni tagħhom? Ġimbidel, di kawża, m'hemmx attitudni, di kawża. Le fis-sens. Wieħed kienet jiddefendiha, ma kellux choice għax fittixt il-Prim Ministru li ieħor daħal Prim Ministru mifloku u baqa' jiddefendiha. Imma ma kienx ma tax direzzjoni differenti. Għax inti ovvjament hemm sfumaturi f'kull ġrajja, ġifieri pereżempju barra mill-qorti kien hemm forsi kliem li qalulek isma'. Pereżempju teżisti din-narrattiva barra mill-qorti għamel dikjarazzjoni il-Prim Ministru. Għalissa nistennew il-ġudizzju fil-kawża ta' Ġindelija. Mela, sorry, mela jien kont naf bħalma kien jaf kollha, inti kont taf l-isptar tawdex ma sarx mhux hekk. Ta' karozza bil-bicycle, bil-scooter, bil-trit, sadat bil-passu. ħajt ta' ġebel. Da mhux qed nitkellmu fuq xi magna li supposta l-isma di tiswa 3 miljuni ngħidlek li forsi tiswa inqas. Xi ħaġa teknoloġika la ma nifhmuhiex. Da binja sptar sħiħ 400 sodda fiżikament ġebel mhuwiex hemm ħofra m'hemmx sptar. Int kont taf, jien kont naf, dawk li jisimgħuni warawna jafu, il-Prim Ministru kien jaf u għażel mhux biss li jibqa' jiddefendi l-kawża, li jibqa' jżidilhom fil-budget. L-għażla tiegħu x'kienet? U seta' faċilment jiġifieri iwaqqa l-kuntratt? Mhux seta' iwaqqa, seta' għażel li jwaqqaf u mbagħad jara x'inhuma l-konsekwenzi u jingħaqad miegħi fil-ġid kont offrejtu fil-Parlament. Għatlu ejja niġġilduha flimkien. Ejja niġġilduha flimkien. Dawn qed inħallsuhom, mhuma qed iduna xejn, ejn iddefendu l-poplu Malti Wawċi flimkien. Għale, ma kienx hemm bidla. Ma għamel xejn, abdika kontu sajt il-kelma mhux illum, abdika mir-responsabilità tiegħu, baqa' jiddefendi l-kawża, baqa' iżid. Tiftakar dak l-episodju meta Joseph Muscat kien mal-Kastilja biex jiġġildilhom ħalli jżidulhom il-pagament. Mhux għax jituna iktar, mhux għax flok sptar bnew 2, flok solar tellaw 6. Ma kienu għamlu xejn. U baqgħu m'għamlu xejn. U l-gvern baqa' jiddefendihom. Il-konsegwenzi għajr li waqa l-kuntratt issa. Hemm konsegwenzi fuq l-istituzzjonijiet ukoll? Il-qorti f'dettall u semmit anka min huma n-nies, ġifieri it's long tittaqra. In-nies bisimhom jew in-nies fl-irwoli pubbliċi tagħhom? Kemm bisimhom u kemm l-irwoli. Fejn kien hemm in-nuqqasijiet serji ta' dawk li kellhom jagħmlu xogħolhom u m'għamluhx. Fl-interess nazzjonali, fl-interess tal-ħarsin tal-ġid pubbliku. Però dik li għadni kif qrajtlek, jekk sentenza bħal di qed tiddikjara li kien hemm il-fraudalenza, mhux biss il-kuntratt mhux sew, mhux tajjeb, ma twettax, m'hemmx kontratti li ma jsirux l-obbligi. Mhux fraudalenti.
Mhux hekk? Inti għandek il-kontrattur kont għajtek l-eżempju, tajdlu biex jibnilek xi ħaġa ma bnejjex, hemm il-multa, hemm iż-żmien, titlu l-qor, ma mhux bil-fors. Il-frodi? Mhux hekk? Mela jekk din il-kawża qed tajt illi kien hemm il-frodi u qed tajt possibilment kriminali. Nimmaġina illum stess. Jiena l-ewwel ħriġt mill-qorti, u mbagħad tajt naqra 4 kelmiet qudiem il-qorti, u mbagħad għamilna press conference, u mbagħad mort fuq Net Live, u mbagħad ġejt hawn mistieden u qed nispjega u qed nara, qed nimmaġina l-Kummissarju tal-Pulizija dej gas down bindis kollha l-għandu biex jibda jinvestiga dan illi huwa dikjarat mill-qorti bħala possibilment kriminali. Mhux hekk? Mhux hekk? Nimmaġina. Hekk huwa. Hekk huwa. U fil-fatt isom daw iż-żewġ narrativi għaddej meta tħares lejn media soċjali, meta tħares lejn platforms diversi, hemm din in-narrativa fejn qisu isma' kien hemm dal-arranġament bejn il-Gvern u Vital Zumbat Stewart li dawn ma laħqux l-obbligi tagħhom u għax l-istituzzjonijiet qed jaħdmu mela l-kuntratt ġie nullifikat. Narrativa 1. Narrativa 2 hija le dak kien kuntratt korrott minn meta Ġu fommu. Minn ġu fommu. Jew mit-tnissil tiegħu. Mit-tnissil tiegħu. Anzi, l-qorti qalet qabel it-tnissil. U żgur ħabba Qabel it-tnissil. l-MOU qed tgħid. X'hekk. Il-qorti tuża kien hemm il-premeditazzjoni, anzi qalet illi daw they came together bl-intenzjoni unika, mhux li jagħmlu investiment li mbagħad ma rnexxilhomx, bl-intenzjoni unika li jiffrodawna. Kliem il-qorti mhux tiegħda. Minnaħa ta' Stewart, tal-Vitals. Oriġament Vitals, u Stewart il-qorti qalet komplew huma wkoll, qalet tal-qorti. Jiġifieri ma ħallsitx lil Stewart għax qalet huma ma komplewx. U aħna l-fej blajni għal-frodi. Għalfejn? Il-lixkal fej ħadnija. Tixtieq li temmen li għax aħna inġenwi, ġifieri naiv għal min ma jafhimx il-kelma inġenwi. Li xi ħadd jitħaq bik fil-bidu u jwedek l-ilma jisfen b'xi mod tinftiehem mhux hekk. Il-qorti qalet ukoll daw kellhom l-informazzjoni kollha ta' dak illi kellu jkun tender ta' biljuni illi mbagħad kien hemm il-ftuħ tal-offerti u tawhom biex xarejn u daw għamlu preżentazzjoni li ma bħala biex jippreżentaw dan il-ma jisfen mhux hekk. Ejja ngħidu daħqu bihom fil-bidu. Lil dawk li tiddeċiedu għax dawk li tawhom l-informazzjoni ma kinux qed jitqu bihom. Daw kienu in collusion, daw kienu miftemin, daw kienu ħaġa waħda. Jidħol fid-dettall mħallef li għajt il-kontratt miktub minn dittat avukati kien kontratt voluminus li impossibbli li sar fi ftit ġranet. Rrid il-ġimgħat mhux ix-xhur. Mela kollox kien miftim qabel bil-fors. Imma tħaqt bija fil-bidu ejja. U tajd li jien tajjeb kapaċa. Tistidinni inti għaw. Tajd li ejja għandek pjattaforma tal-ġen għax ħajkun hemm 80,000 jistennek x'inta sar niġi. Tajd forsi jarani jisma' ħadd. U neġa ma sib il-ħadd. Il-ħadd. Imbagħad tajd li. Aslili. Tajd li tikkonfondi xejn. Tajd li intu qatt mal-ħajtem. Parla waħdek. Imma mbagħad għada pitada da. Xorta ħajkollok din l-udjenza. Niġi, l-blaħ, inġenwu. Parla waħdi. U jgħaddu ġimgħatejn. 3 snin! U ngħidlek taf l-ħadd ma semma xejn. Ħadd ma rani mkien kif jista' jkun. Li tikkonfondi xejn. Taf se nagħmlu? Ħantik iktar żmien, ħalli iktar żmien u nibqgħu għaddejjin. Kemm il-darba? Kemm il-darba ħadd itnejjek bija? Kemm il-darba ħankun inġenwu? Il-poplu Malti ġifieri qed jimmaġina li dawn in-nies daw l-awtoritajiet daw li marru jiffirmaw saħan sitra biex jgħidu jekk daw m'għamlu xejn nafu li m'għamlu xejn, ħantuhom 100 miljun għax m'għamlu xejn, hemmhekk ukoll inġenwi. Ekku, diffiċli ħafna li titwemmen. Ma mhux biss tassa dawn mhumiex mistoqsijiet li nagħmel issa. Tal-qorti ddeċidiet me. Daw qed jgħidu frodi għal darba, darbtejn, 3 darbit. Imma l-mistoqsija tal-qorti hija jew it-tama, inti tal-qorti kienet isma' it-tama li din kienet frott l-inġenwità, ġifieri. Ma kompleta. Jekk mhux pressjoni sabiex il-proġett oriġinali jibqa' veda. Imma ċertament temmen li seħħ kien vista tal-aġir fraudalenti u possibilment kriminali.
Mela, anzi, ħansaqsik mistoqsija oħra. Illum wara nofsnar naħseb rajta insertat kien hemm dik mhux insertat insomma, Jacob Borch mar ifittex lill-ex-Prim Ministru Joseph Muscat biex jistaqsih u x'jaħseb dwar din is-sentenza. Rajta din l-intervista? Ma Ta' 3 minuti kollox, insomma. Ma laqsar minn tiegħek ikun għax l-aħħar darba li ġejt. L-aħħar darba li għamilna Ben Hur. Il-lumleta għax ma tiftaħx. Le. Meta tajja. L-enerġija. Il-littik, il-ġustizzja hija adrenalina pura. Ġifieri rispett tal-familja immur id-dar illum. Imma kieku nista' nibqa' dej mingħajr wafqin biex dak kollu li issa ili 5 snin 4 ilu għaddew. Mux għalija, għen, da-lodu posti għajtin. Jek nitlef, għamilt minn kollox, mandiġ indima, jek nitlef, nkun tliftin. Ejdin inda li għatelef il-kawza. Jek nirbaħ, ħatirbaħ Malta, xie marbaħ ċejda, ta' mux l-isparijiet ħattom jien, jew 300 miljon ħattom jien, imma l-poplu Malti madux jizvina din is-serqa tal-miljoni u dik l-enerġija li għallin qastaf isma' imma possibli memx ta' f'dal-pajis. Possibli ma nistawx niġġildu l-ġustizzja. Possibli waħda għar mill-oħra, possibli kull kuntrat korrot, possibli ħadd ma jistalihom daw in-nies. Ħadd m'għandu s-saħħa jiġġieled maġgant b'saħħtu fil-medja, fil-voti, fil-flus. Ħadd ma jistalihom. U l-enerġija, l-imbat, hemm tama, hemm istituzzjoni, hemm qorti, vera li ma tħares lej wiċħat, keep it going. Hija soddisfazzjoni enormi, għax nimmaġna li ifhem wara ħafna snin tisma' disfatta wara disfatta u tisma' każ wara każ ma jsir xejn, jisu kollox imut fuq ommu. Biex ovvjament hemm sens kbir ta' delużjoni. Aħna bħala speċa xorta nkomplu għaddejn u xorta nemnu hemm uħud oħrajn ġifieri. Imma l-fatt li llum il-poplu kellu din ir-rebħa. U kienet rebħa tal-poplu ta' Ġanni li titkellem u tfakkar nifċerti affarijiet. Isma' ħajn nagħmlu da grok. Naħseb wasal iż-żmien. Issa, ma taħsibx. Justice and truth. Justice and truth. And whiskey. Grazie Laura. Li matul il-ġurnata, il-numru ta' messaġġi SMS jistelefonani. Ma wafux li l-bib tiegħi. L-Sintjan Selmila minna u għat-tismana. Xlimkien ma' Gaby. Il-fighter iż-żaj. Il-fighter. Ekku. U meta jċemplu l-ekku fuq il-telefon u nibda nitbaqba u jkun fidejja. Flok jibda jibki. Jibda jitħeddel u jorqotek. MJ. Imma ma kienux biss nies illi appoġġawni, ma kienux nies biss illi huma mill-Partit Nazzjonalista. Ġifieri kienu nies minn kull twemmin jew xeħta u xejra politika illi abbraċċaw is-sens jien kont nuża l-kliem. Tuna lura l-isptarijiet tagħna. Tuna lura l-isptarijiet tagħna. U allura inħoloq dan is-sens ta' ma ġustizzja, mux ġustizzja tal-qorti biss, jew ġustizzja tas-sentenzi u da. Ġustizzja ta' this is not right. Give us back our hospitals. U allura, għatma individina, onestament, għatma ħassejta daqs il-lum, illi across the board, professuri, cleaners, nurses, kienem wahda, ma nistax nsemmija bisima, kienet għattibat l-imma, inġifiri jek tirbaħ, jalla l-bambin għana nitkeċċew, għana nispeċaw il-lum batitli, tir-ringrazzjani, tax-xogħol, tal-ħidma, kemm talba. Totalment across the board. U dik it-tik, mhux moral justification, ta' ma nixtieq illi kun kontaġġjuż, illi kull min qed jismana kull min jarana, jemmen li jista' jirbaħ, jekk qed issofri inġustizzja, ibqa' ġieled. Jekk ħataqta' qalbek, ibqa' persevera. Jekk taħseb illi il-ħażin ħajirbaħ is-sewwa.
dik hija xi ħaġa. Li huwa sabiħ li aħna għandna l-isfortuna fil-ferma tiegħi li ħafna nies jorbtu l-identità tagħhom ma' partit. Però dak li ġara llum jittraxxendi dik l-identità u speċta isna hemm ħafna nies li anke jien tkellimt magħhom li llum ftakru li fuq il-partit xort hemm il-pajjiż. U l-identità tagħna bħala Maltin għandha tisbuq. L-identità tagħna bħala blu, aħmar, aħdar, whatever. U naħseb il-ġustizzja hija għandha enerġija partikolari ħafna li għad ma fimtix, ġifieri anke meta pereżempju tmur dimostrazzjoni, jqum li ġismi suf, kważi jibda kważi bda nikbi, jibda ġed muħla għanija. U ma nafx xini dan is-sens ta' ġustizzja li l-bniedem għandu u li jirreżona perfettament mal-eżistenza tagħna. Mela, patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tkomplu tappoġġjawna biex episodji, proġetti, programmi bħal daw inkomplu nagħmluhom, grazzi l-Maple, Hungry Hippie, Browns, Oxford House, grazzi l-Derek Meats, Garmin, Kutriko, E-Cabs, Vinia, Capricci. Konna qed nitkellmu fuq din l-intervista li għamel Jacob Borch. Għatlek ma rajtix. Bażikament Jacob Borch għallu sma għallu inti jekk tista' tella li waħda il-quote kienet li bażikament għallu sma għallu inti you were a prime minister that oversaw a fraudulent concession. Għallu le ma di kienet ir-ribatta għallu le ma di frodi ċivili li ma tfissirx istess ħaġa li qed timplika int. Li qed tinsaqsik bħala personal inti ovvjament espert fil-procurement. Għalfejn għamilha din id-distinzjoni Muscat? U jekk hemm speċa distinzjoni x'inhi għalfejn importanti nifhmuha. Hija ta' tkexkixu illi meta qorti sabet illi kien hemm fraudulent sound recounts. Isu ġustifikazzjoni, but it was only civil fraudulence. Civil fraud. So that's okay. So that's okay. Iġifieri. Illi kien hemm frodi ta' ma ċivili. So that's okay. Dik il-linja ex-Prim Ministru ta' pajjiż qed jgħidilna it's okay illi ikun hemm kontratti meħuda b'frodi ċivili. Issa, nikkorreġi lilu. Il-frodi ġiet missjuba fit-tliet istanzi u l-qorti li mhijiex qorti tal-kriminal għax jiena daħħalt kawża ibbażata fuq azzjoni partikolari tal-liġi illi kienet tippermetti li nagħmel hekk għax membru parlamentari, qal illi hemm il-frodi f'tliet istanzi, jew fit-tliet stadi pratikament kollha. Imma qed jgħid possibilment kriminali. Iġifieri mhuwiex minnu illi m'hemmx il-frodi kriminali huwa minnu li diġà instabet il-frodi across the board qabel it-tnissil waqt lotja u wara. U qed jgħid imma l-qorti m'għandix kompetenza kriminali hawnhekk illi hemm il-possibilità tal-kriminalità u allura għalhekk għadd illi nifhem nittama nitlob irrid illi mbagħad il-pulizija minnu fih tinvestiga dak illi għandu x'aqsam mal-kriminalità ukoll illi qed tikkontempla din il-qorti. Fuq dak kan itħattu, però nibqgħu naqra fuq il-kwistjoni Muscat. U x'qal iktar fis-sens li kien naqra konfrontazzjonali li speċta beda jipprova qisu jinsinwa n-narrativa tal-stoltu bro li jekk tmerini mela inti qed tipprova b'xi mod inti b'xi mod mixtieq speċa dik kienet l-insinwazzjoni li Jacob Borch b'xi mod għandu xi ħaġa għalih. Dak il-feeling li ħadd speċta. U mbagħad ikkorreġih u mbagħad prova jimminaħ billi għajlu sma di frodi ċivili u tipo inti ma tafx titkellem li tilbuj. Dak kien is-sens li ħadd minna. Issa, aktar minn hekk però mhux ma kienx l-unika starja li għamel Joseph Muscat. Joseph Muscat għamel ukoll dan l-istatus fuq Facebook. Dik rajta. Fej saħa qatt ta' affarijiet li nistaqsi dwarhom biċċa. L-ewwel parti hija u jisħaq li f'dan il-proċess deċiżjonali kien hemm ukoll involut il-kabinet kollu jgħid. Dik xeda wkoll u
u Conrad Mizzi fil-qorti, wieħed minnhom qal il-12 darba tal-lama u l-ieħor qal 15 darba. Il-Deputat Prim Ministru Chris Fern qal li ma telat qatt. Jew wieħed jew l-ieħor giddibin. Either one or the other. Ma jistax it-tnejn, għandhom raġun. Però aħna ma jkollniex aħna minuti. Transcripts. Le, mhux tal-qorti, il-minuti tal-laqgħa tal-kabinet. Tlabtom ukoll kont waqt l-andament tal-kawża u il-minuti illi kienu qed jinżammu ma ġewx ippreżentati. Blima ġustifikazzjoni jsiru dal-affarijiet ma. Ħanajdlek hemm teknikalitajiet ta' privileged documents, eċetera, Nista' nimmaġina, State secrets. Però lil minn hemm. Jien taf x'interessanti. Jekk inti għandek Prim Ministru dak iż-żmien, illum ex Prim Ministru li qed jgħid li bil-kabinett. Id-Deputat Prim Ministru tal-lum li qed jgħid li ma kinux, mela one żgur li wieħed minnhom qed jikdeb u meta tikdeb taħt ġurament hemm ukoll il-konsegwenzi tal-perġurju. Bħala fatt però il-poplu jekk dak iż-żmien mar quddiem il-kabinett. How does that make it any better? Flok kien hemm 2, 3 jew 4 illi kienu jafu b'dis-serqa, b'dil-frodi, kienu kollha. So that's good. Forsi jekk qed jinferixxi ma hu fis-sens u qed jgħid. Mela maħna mistrieħ. Ma kienx erba' illi jafu bil-frodi għandna kollha. Jien naħseb qed jipprova jaqbadhom il-bajt ukoll jista' jkun. Jista' jkun qed jinferixxi isma' qabel ma taqbdu tgaraw it-tajm. Politikament. Teddida di. Eżatt, qabadhom il-bajt. Qed jgħidilhom isma' intom kollha miegħi taf f'din il-ħaġa. Speċa dik waħda mill-interpretazzjonijiet tiegħi kienu. Ngħidlek jekk ma tellaħħomx il-qorti dawn il-minuti. Ma nafx ġifieri mhux wieħed jew tnejn kien hemm fil-kabinett kien l-ikbar kabinett li qatrat Malta. Jekk xi ħadd jinteressaħ jibgħat lilik, John Maliedu temti. Kien hemm moħra ta' ġifieri minn barra di tal-gidba jew wieħed jew ieħor għamel it-tieni punt. Nilqa' u anzi inħeġġeġ kwalunkwe investigazzjoni. Ħanaslu għalija dik, għandi mistoqsi oħra, għaxu jgħid li hu anka pariri legali. Qed nasum minn Robert Tabella li kien il-konsulent f'Kastilla. Taħseb li dik ukoll kienet speċjali qed jinferixxi kien isma' anke inti moħħok hemm. Kulħadd moħħu hawn. Għandi saħħa ta' sentenza bħal di fejn hemm l-iswed fuq l-abjad ħanoqgħod nipprova nifhem u ninterpreta x'qed jipprova jgħid. Imma inti l-logħba politika tifhimha. Iva, nifhimha, però rrid illi minflok jiena nilab il-politika, dak illi jien kont qed nallega, jien flok qatt nilab bil-kliem, nilab bid-diskors. Jien mort il-qorti, wassalt il-provi, semmejtlek kemm kienu dokumentazzjoni voluminuża u ikkonvinċejt qorti li ħarġet naħseb b'wieħed mill-iktar ġudizzi ibsin fl-istorja legali, ġudizzjarja u politika ta' pajjiżna. Kien hemm la darba speċa daħal fid-diskurs ta' Chris Fern. Kien hemm xi ħaġa. Nixtieq nirringrazzja l-avukat Edward De Bono li ma setax ikun miegħi dal-għodox kien imsiefer għax ovvjament kellna ġurnata qabel illi ovvjament ma konniex ħadna impenji u budget differita u minn hawn nixtieq nirringrazzjah għax-xogħol għall-ħidma l-preparazzjoni, d-dedikazzjoni tiegħu tul 5 snin sħaħ li sibtu tappoġġ f'din il-kawża. Ħalli ma ninsix. Issa ma' Chris Fern, u niftakar din il-frażi ta' Chris Fern ta' The Real Deal. Kien hemm xi ħaġa dwar dak li qal l-imħallef De Pasquale llum li jevidenza li fil-fatt Stewart kienu The Real Deal? Anzi, l-imħallef qal li Stewart huma jew inkella il-kumpanija Vitals meta ħaduha over ix-shareholders li mbagħad issejħu Stewart instabu fraudolenti da staqbilhom. Mhux tal-li Iva, mhux tal-li Real Deal, tal-li huma wkoll he specifically said it illi anka meta il-kumpanija biegħat ix-shareholders oriġinali li kienu kontemplaw li jieħdu dan in-negozju biss b'frodi biex jisirqu ħanuża l-kelma legali biex jagħmlu arricchiment indebitu, unjustified enrichment, inġifieri biex jieħdu jibbelaw dak li mhux suppost jieħdu. Anka ix-shareholders il-ġodda f'dik li llum jisimha Stewart huma wkoll ħatja ta' dik il-fraudalenza. Jiġifieri frodisti għal frodisti għaddewna.
minn ġurnal għal dottaġi Not my jew words. viċeversa. Not my words. Il-klim tal-qorti. Biex il-klim ikun ċar, aħna ilna ġimma nistiednu l-Dr. Fern, ilna ġimma nistiednu l-Clyde, ilna ġimma nitolbu l-ċaħat mill-gvern biex jiġi għawek u jitħaddet miegħi biex u da qabel ma nqatat ġifieri se tat inqatat u speċjalment isma' bro xeba ħala ta' ħin ta' kien għeddi. Inti aċċettajt mal-ewwel u din apprezzajt ovvjament. Però dan is-silenzju, din il-karestija komunikattiva u dan il-limbu komunikattiv li fih qegħdin aħna mal-gvern hija vera sfortuna u nħossa issa f'dal punt saret naqra ta' disrispett lej il-medja indipendenti li aħna kull marra nkunu nafu aħna rridu kollna dialogu miftuħ ħalli nifmu l-affarijiet iktar speċjal. Insomma. Aħle ma nixtieq ngħid kelma żgħira ta' ġifri kif għattint li għat li qabel ovvjament. Instaj ta' għannek illum bil-Malti. Ma ħanajdlek. In my mind qatt ma stajt għannek għal-raġuni waħda biss u għatta jindi ta' minna l-indima. Jien stajt ġejtaw b'kawża il-intilfet. Però fil-kuxjenza tiegħi kont ngħid x'naħseb kif inħoss għalfejn u mhux għalfejn għax jien rappreżentant tal-poplu. Jien mhux qiegħed in business, jien qiegħed fil-politika. Għandi xogħol legali tiegħi imma qiegħed fil-politika. Mela għandi obbligu mhux jekk irrid fejn jaqbilli meta naħseb ħanirba' l-voti, għandi obbligu li niġi hawn. Issa qsili. Issa nwiġbek x'tajjeb, ħażin, kapaċità, naqax għannejk kif attent, dak imbagħad jiddeċidu n-nies. Imma jien għandi obbligu li niġi. Jien ma nistax nażel li ma niġix. Kellha ma noħroġ għall-politiku. Di għadhom ma fimniex, għadhom ma fimniex across the board, ġifieri l-irwol tar-raba pilastru tad-demokrazija u meta ma jkollokx dak ir-raba pilastru d-demokrazija kemm tkun dajfa. Imma lura għal qed ngħidu. Kien hemm it-tieni parti ta' dik l-istqarrija li kont se tagħmel aċċenna li hu speċjali jixtieq li jkun hemm iktar investigazzjonijiet kważi. Għalfej taħseb li għalih importanti li jgħid ħaġa bħal di. Jien naraw, trid naraw. It-tieni net nilqa' u għanz inħeġġeġ kwalunkwe investigazzjoni oħra li jista' jkun hemm dwar il-konċessjoni. Anki wara rapport tal-Awditur Ġenerali u kawża fil-qorti. Dan għaliex irrid li l-fatti kollha jkunu magħrufa. Dejjem ma ġixxejt fl-interess tal-poplu n-nies rida tajba dan jafuh. Imma jekk jien mir-riżorsi limitati li kelli, mill-bank tal-oppożizzjoni, rajt kif għamiltu ressaqtu tellajt u dokumenti u nies u xieda u testamonjazi. Inġifieri, il-kbir Joseph Muscat għandu jew kellu ħarira riżorsi iktar minni mhux hekk. Ħarira. Allura ma jressax xi ħaġa jekk irid l-investigazzjoni. Ma jressax l-ilment, ma jressax il-provi, ma jurix x'għandu. Mela ħafna tħeġġiġ biex xi ħadd jagħmel xi investigazzjoni. Fuq min? Fuq min? Rigward xiex. Ġifieri da. Sa hemm il-popolarità, hemm is-saħħa tal-medja, hemm is-saħħa tal-flows. U jien mhux se noqgħod inkejjel għax mhuwiex il-kompitu tiegħi llum. Imma jekk irridu nagħmlu politika serja, jekk irridu nuru li aħna vera rridu il-ġid tal-poplu, l-interess tal-poplu. Jekk jiena kelli xi ħaġa, jien dak li kelli ressaqt fejn ma kontx naf tellajt ix-xhieda għal 1, 2, 3, 4 l fuq minn 50 biex nipprova inġib ir-resa l qudiem l-informazzjoni kollha. Jista' jagħmel l-istess kirid. Taqra l-aħħar linja. Dan għaliex irrid li l-fatti kollha jkunu magħrufa. L-aħħar linja. Dejjem ma ġixxejt fl-interess tal-poplu u n-nies ta' rida tajba dan jafuh. Temnu? Le. Ma nistax. Ma nistax. U llum b'dak illi għaw kontenut għaw li fuq jinta lajtu jiexed il-Joseph Muscat. Mela. Għalli, nużaw il-kelma inġenwita. Naiviti għal minn Iġbir xaħat jaħseb li Joseph Muscat inġenwu. Inġenwu kiku ħannu sa' kelmibsa bil-Malta, jisek iblaħ kważi da. Xaħat ħajfottik musta tinduna. Infantili. Ma naħsibx. Ma naħsibx. Imma jekk l-ewwel darba daħqu bih. Kemm dan biex induna? Xar, xarejn, 3, 6 xhur, sena,
Senteqi, għal da, fej wasaltu, fej wasaltu. Fejn, ġejjin diħlin il-pazjenti, medical tourism, ġejjin bl-ajruplani, hemm min imur jagħmel xaru barra, jkun ħajqalu, hemm min jagħmel l-operazzjoni Turkija, ġejjin, mhux issa, sfortunatament. Kollhom kien għadej, medical tourism. Ta' kellu jkun hemm il-medical tourism. Bidew ġejjin daw diħlin x'imkien. Kien jaf li mhux ġejjin. Iġur fl-ebda ħin mamar qabadhom minn sidrhom kollha. U jgħidilhom ismintom ma għamiltu xejn. Ħoddu paċenzja, itilqulna l-barra, daw l-isptarijiet tagħna u għan senti ieħor mhux se tieħdu u ġibu lura dak li ħadtilna. Mhux hekk imma. Ekku. Isma', inti x'kunsiderazzjoni taħseb li għandhom ikunu qegħdin jagħmlu bħalissa Anġlu Gafà u Victoria? Anġlu Gafà l-iktar waħda faċli hu. Victoria Buttigieg. Anġlu Gafà għandu minnu fih jara illi fejn hemm il-possibilment il-kriminal jibda jinvestiga minnu fih ħalli ma jħallinniex iktar ħin. Però jien wara dawn il-5 linji ħallin asmalaj naqrawhom fejn il-gvern qiegħed ħanuża l-kelma preċiża janalizza din is-sentenza. X'in ħajanalizza din is-sentenza? Ħajriżulta illi mhux wieħed, mhux tnejn, mhux tlieta, mhux erba' visible nies, awtoritajiet kompetenti, awtoritajiet governattivi, politiċi jridu jerfgħu ir-responsabilità. Jien nieqaf, mhux illum, meta nara li kull min kien b'xi mod involut jerfa' dik ir-responsabilità. L-ewwel ma weġibtlix. Għatlek daw in-nies li inti battalhom protest ġudizzjarju. Iva, il-deputati kollha tal-Parlament. X'taħseb li għandu jiġri mill-karriera politika tagħhom? Jien ma nistax niddeċiedi x'jagħmel ħadd. Mhux jiddeċiedi U l-karriera politika tal-persuni tiġi determinata mill-elettori tagħhom. Taħseb jew mill-elettur, mhux hekk. Taħseb l-elettur iqedek u jneħħik. Imma għandek ukoll aġenzija tiegħek innifsek biex tafu jiena kieku tgħaddili minn moħħ ngħid naħseb jien m'għandix maqtu ħadha żobb ta' xogħol nasbaħ barba. Jien qatt ma nista' nikkontempla x'kieku nagħmel jien għax jien qatt fl-ikbar tiġbid tal-immaġinazzjoni ma kont nislef li l-nifsi għal dil-porkerija. Imma għamil tal-porkerija, inkxift, inqabbat u ġejt ikkundannat. Għas id-diċenza li jumbattajt. Sorry. Dan il-kawza, din is-sentenza, x'taħseb li x'effett se jkollha fuq it-tama jew il-konfidenza li l-elettorat Malti għandu fil-klassi politika? Ħanara, suppost airplane modi għeddak. Le, xaħġa li nbatet li diġan ġivri tibqa. Airplane modi, għat s-sanu dik l-aeroplan. Bat mija tana qabru. Għanajdlek. Dak hemm post ximkien. Going to throw out some cheesy material here, so bear with me. I consider myself a socialist, meaning I want the government to be involved in our lives and specifically to help those that for one reason or another are stuck in the bottom. Growing up, my parents did multiple jobs so we could have our basic needs and maybe something extra which they mostly spent on me and my brother. In the last PN term, I used to feel terrible watching my family sort of struggle to get to the end of the month and have to even take away small luxuries like cable TV. Then came Muscat, who I voted for in 13, and the reality is that life did get better, not in a partisan way, but in a factual way. My family was living better, which is why in 17, despite my feelings and frustration over Panama and the increase in corruption, I voted Labour again. Mainly because we were living better. But since then, I had been feeling that I had lost hope in Malta. Murder, phantom jobs, nepotism, galore, which meant that despite best efforts, there will always be a glass ceiling for those not in the network and just a sense of hopelessness at the thought that justice wasn't for everyone. Today, Delia did something incredible. He made me feel like there is hope again, something I hadn't felt in a long time. It made me feel that perhaps there is a chance to see some form of justice come to light. Even if it will lead to nothing, the fact that today I feel this way is something priceless and Delia deserves all the credit in the world for the fight he fought. Insa l-parti ta' tifkir tiegħek mhux għalek rajtilek. Ħajkun hemm min jara, imma min jara naħseb diġà fejn kien hemm il-korruzzjoni, min kellu jaċċetta u min kellu jikkundanna, imma għal dawk li dejjem ridu s-sew, ridu l-ġustizzja, ridu l-verità, illum naħseb hija ġurnata ta' tama. Dak il-messaġġ mhux ktibtu jien u ma ntbaċċ lili,
Dak kien huwa pubbliku jiġri hemm barra fuq is-sol. Mux għataddijulek. Nimmaġna li hija sikira minn żewġ ta' minn żewġ naħat jena peġorattiva, ma mhux eżatt. Fis-sens li min qed jgħid stja Madonna jenna l-daw vera f'dajthom, speċa kellha ħafna minn dal-konverzazzjonijiet. U mbagħad speċa u għadhom naqra fit-tribu, allura jgħidulek imma l-oħrajn l-istess ta' Mater Dei u sabaħu dalhom. U mbagħad hemm min jgħidlek li l-istja. Il-poplu jista' jagħmel xi ħaġa, jista' jieħu xi ħaġa lura. Nixtieq issa forsi jiena idealist ma nafx. Naħseb jew ħanużak li bil-qorti nixtieq nemmen illi the overwhelming feeling today, however, is one of hope. Nistgħu niġġieldu l-korruzzjoni. Nistgħu niġġieldu l-inġustizzja, anke jekk aħna żgħar, anke jekk ir-riżorsi żgħar, anke jekk m'għandniex is-saħħa, anke jekk m'għandniex il-miljuni tal-miljuni, anke jekk m'għandniex il-ħbib tal-bib. Nistgħu nirbħu. Mela, qed jgħidu biex inċaqlaqlek il-microphone wait, ma tixtiex tagħmlu inti waħda mara ma tantx huwa parti mill-fakultà ta' talenti tiegħi. Nistema' qegħdin. Mela nfakkarkom patreon.com/ġomalija jekk tixtiequ tkomplu tappoġġaw jekk tixtiequ tibdew forsi tappoġġaw dan il-programm li mingħajr is-support tal-Patreon stara ma neżistux. Mela, patreon.com/ġomalija. Mela, hija ovvja li speċa aħna l-daw tajnihom ħafna flus, qed ngħidu madwar 300 miljun, ma sar kważi xejn għar xi pagi u ħafna flus sparixxew. Għandna idea fejn marru dal-flus li sparixxew? Iva. Kien hemm parti minnhom illi huwa dokumentat f'qrati Maltin u barra minn Malta illi imbijaw ix-shareholding lil xulxin biex dawk illi oriġinament kienu tal-Vitals għamlu l-flus, għalaw il-flus. Ġifieri daw ġifieri pereżempju aħna bħala mit-taxxi tagħna tajnihom pereżempju 5 miljuni, daw tefgħuhom f'kaxxa li hija l-kumpanija u mbagħad il-kumpanija biħħewha. Hekk ġara? Lil ħadd ieħor, dokumentat. Fil-qrati barranin l-Ingilterra u Malta wkoll. Tawhom il-flus tagħna. Mela. Kien hemm transfers dokumentati. Kien hemm transfers dokumentati illi inti meta jkollok kumpanija tuża l-flus li ddaħħal kemm minn il-privat, minn il-gvern, whatever, għall-iskopji tal-kumpanija, mhux jaħdu shareholders, anke kien fil-privat biss. Dan hemm sensiela ta' transfers. Miljuni illi il-gvern ħallasom f'Settembru u wara 4 tim jaħduhom. F'Ottubru ħallasom jaħduhom. F'Diċembru, ġej il-festi, ħallasom il-gvern miljuni u jaħduhom. Batu uħut. Talix ma tkissirlekx qalbek ta' Batu xi flus l-Iżvizzera, mhux hekk? L-akutur mbagħad, u ma niġawhom. Ġew sa muskatal li ħal 15,000 minnhom, għalli ma mhux fuq in-negozju ta' Malta. Għax qabduni xi ħaġa oħra. Tru l-akutur. Tnemm il-Pakistan, għax aħna biex insolvu l-problemi tagħna mediċi u nagħmlu state of the art, ġibnaw mill-Pakistan u qasna minn fejn ġibna. Tnemm minnhom wala ħaġis daw. Illi kienu azzjonisti. Qed ifittxu lil steward. Għax daw kellhom jieħdu emmi il-korruzzjoni, il-fraudalenza. Is-senserija. Is-senserija, ta' xiex toħodha. Jien qed imbellek xi ħaġa, jien għandi dar. U inti titixxija jkun hemm sensar, ikellem lilek jew lili, jekk isir in-negozju, jekk isir. Mhux jekk ma jsirx, jieħu senserija. Dawn it-tnejn qed ifittxu għal miljuni f'senserija lil steward Vitals, it's the same one. Għal tender l-għadu minn il-gvern. Which means, kim miftijem bejn Vitals u l-gvern, illi t-tieħed dan il-tender biex ħati u senserija. Miljoni. Għet fitxu issa fetħu l-kawż issa da. Issa fetħu għa. Ftidġu madilu. Irridu l-flus daw. Ta' senserija. Ġifri aħna li nafu li l-gvern kienet jagħmel ħlas lill-kumpanija biex suppost di taqbad dawk il-flus u tinvestihom fl-isptarijiet biex jibnu. Le, l-ewwel suppost ħarġu huma il-flus biex jibnu u jagħtu servizz. Il-gvern suppost ħallasom ta' servizz mhux biex jagħmlu xogħol. Fuck them. Daw intrabtu illi kien hemm fil-proċess tal-evalwazzjoni speċifikament kien hemm ammont ta' 74 miljun li kellhom iġibu. Ma ġabux il-74 miljun, ma għamlux l-investiment, ma rendawx is-servizz u ħallasnihom xorta. Mela kellhom jagħmlu xogħol mill-gvern u ma kellhom jagħmlu l-investiment, jagħtu s-servizz u mbagħad jitħallsu tiegħu.
There's a comment li tkellem Robert, xiġifieri, tkellem Robert Tabela, imma għandna xi stqarrija li forsi nistgħu nżidu mal. Jekk forsi xi ħadd hemm barra min-naħa tat-tim tagħna f'Kajli tagħmlu naqra ta' sintesi ta' dak li ntqal min-naħa ta' Robert u forsi nsibu speċa stqarrijiet importanti li forsi nistgħu naqsmuhom biex ftemna. Mela, minnhom ovvjament din hija biex għatnej naqblu mill-evidenza li din hija xejn li f'ħadma għal-flus, għax ma gram l-ebda interess li sir xi ħaġa. Biex nikkoreġik. Kien hemm interess premeditat speċifiku li ssir biss frodi. Għalli tal-qorti. Ħadma biss. Mhux jgħidin dalija. Alright, mela, mullu għad-dokumentana, għalissa forsi Kajli, jek tista' tkompli naqa istħarriġ. Mela, din li xtaqt nsaqsik naqra l-ewwel, fis-sens li minnhom jgħid l-imħallef jgħid De Pasquale li l-Stewart jisom biex ħadu id-deal kienu qed jirrikattaw lill-Gvern Malti. Kien hemm da sens ta' poter li kellhom fuqhom li jisom dew nasib hija parti mill-istqarrija li rajt int fil-verità li kien hemm din il-pressjoni minnaħa ta' Stewart biex jieħdu id-deal li jridu. Inti taf kif il-Gvern Malti wasal f'pożizzjoni daqshekk dgħajfa ma' azzjonisti privati barranin? One kien hemm ftehim minn qabel. Tu kien hemm commitment tal-gvern politiku elettorali illi dawn isiru. Fil-moment illi kien hemm mbagħad ir-rabta permezz ta' Memorandum of Understanding. Ftehim kien saru. U binding, l-MOU u binding? Il-kustjoni tal-binding jew lejja waħda purament legali. Affini ta' din il-kawża, il-valur tal-Memorandum of Understanding ma kienx jekk binding jew le, imma li sar qabel ma suppost kien jaf bih kulħadd. It-tendering hu illi l-gvern irid xi ħaġa, joħroġ sejħa l-offerta, level playing field, kulħadd jibbidja. Mhux suppost l-ewwel imur jagħmel ftehim ma' xi ħadd, itih l-informazzjoni kollha. Ħalli żgur jieħodhaw. Le, fuq dik ftehimna, jiena li ma stajx nifhemu kif it-tieni kumpanija kellha din it-tip ta' pressjoni. It-tieni kumpanija, mela mhux it-tieni kumpanija, baqgħet l-istess kumpanija Eżatt, shareholders il-ġodda, eżatt, meta qaleb li sem ta' kumpanija. Wara li tieħed. Kienet jingħad li kien hemm dan il-pressjoni minnaħa tat-tieni shareholders. U ma nafx eżatt x'kien qiegħed jimmotiva jew x'kien qiegħed jagħti dan ix-xorta ta' poter li tieni setta shareholders. Ħanajdlek, dak li ħareġ fid-der kien żgur illi l-gvern kien fqada illi dak illi tant kien għamel pompa bih kienu fallew b'mod assolut. Niftakru semmejta inta qabel il-Chris Fernie jgħid illi now these are the real deal u allura ħanuża l-kelma colloquial rrid issalva uomo ma tantx kien inna power or in a position to negotiate. Issa. Kważi għamiltilhom favuru inti ma. Ħanajdlek jiena xogħli mhux li nagħmel il-favuri. Naf, Xogħli li imma- naħdem għall-poplu u jekk il-gvern kienet joħroġ il-flus. Il-gvern ma kienx qed joħroġ il-flus minn tiegħu. Il-gvern kienet joħroġ il-flus mill-flus tat-taxxi, mill-flus tal-pop, mill-flus tiegħek. Mela ninsa l-kelma favur għax forsi naqra. Dak li għamiltu għal-poplu, għax il-poplu eventualment qed tiħallas għas-serqa, għal-ħadma, għal-frodi li ġiet ipperpetwata. Li qed ngħidu għalli hawn din il-narrattiva għaddejja li smajta naqra mhux ħażin. Li kienet jingħad li l-gvern ta' Bela xtaq li l-kuntratt jaqa' għax ovvjament huwa skomdu għax hemm din it-toqba finanzjarja, però ma xtaqx li jagħmilha hu minħabba li Xiex fis-sens li hu ma xtaqx li jieħu pożizzjoni kontri dal kontrat propju biex ma jxellifix mal-fazzjoni ta' Muscat. Biex kienet jelab il-logħba politika Jista' jkun kollox. Illum però jien nixtieq inżomm lura mit-tentazzjoni li nispekola u nibbaża biss dak li dejjem inħobb ngħid jien, kont ngħidha dejjem fuq dak li huwa stat ta' fatt. Kawża li ddeterminat li kien hemm nuqqasijiet, kien hemm premeditazzjoni, kienet ħadma maħsuba pjanata minn qabel
biex tifroda il-poplu Malti. X'inhu għara ramifikazzjonijiet kriminali fuq l-individwi involuti f'din? Ma daħliċ fija din il-qorti din kienet Le fil-fema tiegħek. Perswas li dal-każ għext miegħu inti. Iva, l-investigazzjoni tal-pulizija tista' ssib ħafna l-ewwel nisma' ħniex qed nitkellmu fuq solti jew tnejn. Qed nitkellmu fuq assi li huma tal-gvern, qed nitkellmu fuq responsabiltajiet illi min kienet jerfagħhom mhux minn flusu, imma minn flus il-poplu. Ġifieri kapitlu li għatrid jinfetatak. F'termini finanzjarji il-verdett tal-lum xi fisser għal-poplu speċa kemm se nifrankaw u hemm xi mezz li dak li nsterqilna b'xi mod nreġġawh lura fil-kaxxa tagħna. F'termini finanzjarji jekk il-kuntratt kien fuq medda ta' 30 sena u kien f'totalità ta' 4,000 li kien ta' 4,000 miljun. Mela, għal kull sena. Mela, il-qorti ordinat illi kun hemm kontratti pubblika ta' resċessjoni fi żmien 3 xhur. Sewa. Mela minnu fih 3 xhur tiġi kważi nofs is-sena. Dis-sena nifrankaw 40 miljun. Dis-sena. Is-sena d-dieħla 80. U taħdimhom moddhom nagħmluhom. F'3 xhur irid jiġi mwaqqaf da. Bil-kuntratt, bordi tal-qorti, irid jew ma jridx il-gvern, irid jew ma jridx il-Prim Ministru. Mela dak huwa ammont ta' 80 miljun fis-sena. Li ħnifrankaw. Issa. Kif ħaġġib il-flus lura? Ġifieri, in-nies kollha illi issa ġew ikkundannati bil-frodi, il-gvern mhux għandu dritt illi jfittixhom. Għandu obbligu. Mhux hekk. Int kieku xi ħadd jiffrudak Mhux hekk. 10,000. Tajdu ħallihom. Inti tħobb tuża l-kelma bro, mhux hekk? Ħallihom bro. Imma jekk jiffrodak 300 miljun ħadajdu ħallihom bro ukoll. U jekk dak il-flus mhux tiegħek, ta' sħabek, dak il-flus poġġik xi ħadd biex tieħu ħsiebhom, mhux iktar għandek responsabilità illi dak iġibhom lura. Hemm responsabilità ċara, kristallina li toħroġ minn din is-sentenza illi l-gvern għandu bil-miktub. L-istituzzjoni tal-gvern għandu dmir u l-obbligu jagħmel din. Ngħidlek, inti meta tajt il-gvern ta' Malta anka fini ta' kontratti affini ta' il-gvern huwa gvern, ġifieri parti mis-sentenza kienet toqgħodx tgħid l-isma' dak il-Ministru mhux dak il-Ministru u kulħadd ifarfar mhux jien. The buck stops, kien ħobb jgħidha il-kwotajt intelligenza mużkat. The buck stops with the Prime Minister. Kien jgħid the buck stops with me. Ġifieri il-funzjonarju ewlieni ta' meta tajt il-gvern, il-Prim Ministru. Issa il-Prim Ministru taħt is-sistema tagħna illi hija sistema Ingliża li għandna ngħidula illi kun hemm ir-responsabilità mbagħad tal-Ministri kollettiva, eċċetera. Il-Gvern, il-Kabinett, il-Prim Ministru, il-Kabinett. Ġifieri huwa l-gvern bħala l-Ministru, il-Prim Ministru l-Kabinett li mbagħad irid jitkellem mal-AG biex l-AG. Ma mbagħad huma proċeduri legali mhux għax imbagħad sanna l-Avukat tal-Istat u l-AG maqsumin il-Parti Kriminali, il-Parti Ċivili. Ġana l-Prosekutur tal-Istat u għandna l-AG. Eżatt. Sewa. Issa aħna minn naħa tagħna ma mhux il-Prosekutur naħseb tal-Istat probabbli. Taf taħt. Ngħidlek. Jiena naħseb li dak kollu spekulattiv għal raġuni waħda. Di l-istqarrija li rilaxxa il-gvern illum. X'imkien qed torik li da hemm xi ħeġġa kbira li ma bħala li waqt li qed nitkellmu jien u inta għawilna biżnija sija. Sija u kwart. Dak iċ-ċarġjani issa. Biex le wara tal-lum għandek nejn oħra fri. Qegħdin fl-istess mument daw jaraw lil min ħajfittxu. Sewwa. Mela, isma, fuq dak il-100 miljun biex nkunu ċari, dak il-100 miljun dak il-kontrat kien firma Konrad li jekk jaqa' il-kontrat il-100 miljun, aħna xorta rdu ħansu 100 miljun mit-taxxi tagħna. Kienet jgħid qed jibża li hemm xi ħaġa ħalli ma neħlux il-100 miljun. Nibqgħu nħallsu 80 miljun fis-sena ma neħdu xejn ħalli ma ħallsux 100 miljun. Tiftakru dak l-argument? Tajjeb. Ġala darba jiena provajt li kien hemm il-fraudalenza fuq 3 kapi, kull dokument illi huwa minsus bil-frodi ma jfisser xejn. Ġiri dak waqqa, nista' nieqaf ninkwieta fuq dal-100 miljun. Nieqaf ninkwieta.
Ibda, aħseb, flok tinkwita, kif ħanġibu dawk 300 miljon issa. U kemm inħossni nistra baħbuh meta nħallas it-taxxa ġifieri, meta naqta dak iċ-ċek ġifieri, nibda nara jkuċċa ġibla broħna. Ma jien kontat l ta' jien kontat meta minna l-protest ġudizzjarju. U kont għamilta fil-kuntest illi da ikun hemm iċ-ċittadini tagħna illi jmorru jagħmlu deposit u il-fuq minn 5,000 u fuq minn 10,000 minn fejn ġibtom daw? Minn fejn ġibtom? Mhux hekk. Kull min imur ikun anke rebaħ kawża kelli min jew donazzjoni jew xi ħaġa jew karozza ġemma ġifieri investigazzjoni għal xi ħadd li jmur jagħmel naqra depożitu ta' 5,000 6,000. Il-Ministru tal-Finanzi, Clyde Caruana da, mar b'ċekk, b'kaxxa hekk, kienet sewda mbagħad saret ħamra, ta' 80 miljon. U mar il-bank, allu jien ġibt 80 miljon. Alla da ma feġa, ma feġibtu madlu. Ġom Mallija u minna sħabu l-Patreon, ċittadini, alla da u kolla taxxi hard-earned. Il-ma ħatallas. Il-ta' steward, illi diġa dikjaraw, illi dan kontrat fraudanenti. Għarrejt għallu ġibu. Fakku, bro. Mem xejx ti tajdlu li fakku. Madonna. Isma men, da ovvijament l-lum ħaloq preċedent. Le? Huwa preċedent, le fl-istoria Maltija, qiegħed ngħid ħaġa storikament korretta. Ejja ngħidu li ma niftakarx oħra bħala, ma marriċ li jkun hemm xi ħaġa fl-annali tal-istorja. Ma onestament ma niftakarx li kien hemm ġudizzju ta' din il-portata, ta' din l-entità illi iddakjarat b'dan l-iktar moċċar illi kuntratt tal-gvern ta' din il-portata tarġa' mux biss huwa null, mux biss twaqqa, imma saħan sitra minsus bil-fraudulenza. It is legal, kif għadna, and political history. U dan il-preċedent, allura minnu għanna nibdew forsi nemnu jew naħsbu li hemm ħwejjeġ korrotti oħrajn li issa nistaw ukoll bħala ċittadini forsi bl-għajnuna tal-MPs. M'għandix dubju li hemm oħrajn korrotti. U taħseb li l-approċċ tagħna għandu jkun issa li nużaw. Ma taħsibx li dil tal-elettrogas korrott, pereżempju? Efem, l-evidenza kollu l-hemmhekk tipponta. Hemm għalfejn ikun hemm xi MP li jagħmel kruċjata oħra ta' 5 snin biex jew jekk wara li jifli janalizza Robert Abela li jrid taħares l-interess nazzjonali issa jieħu dik id-deċiżjoni. Għax di ma jistax joħodha? Għax di ħadet tal-qorti? Għax di stenna lili? Jieħu oħrajn. Ġifri l-emmek taħarsu u kollu għillum kien hemm ma xajtu kemm dil-isqarja tal-ADPD l-ispeċ ta' qalu u ma jaħsbu li kull proġett kapitali li sar taħt Muscat għandu jiġi investigat. Għeddi kontat jena kol, Iva. Jaħsib tijak xinu? Jena kontat, inkjesta pubblika. Kontat kull fejn idejn. Kont semmejt il-Konrad Mitzi dak iż-żmien, il-Joseph Muscat, kull fejn hemm dak it-tip ta' kontratt, Iva għandu jiġi investigat. Ek kontat jien, ek kont sħat dak iż-żmien. Kursita, tkellimt ma' xi wħud minnaħa l-oħra tal-Kamra wara l-inqatat illum is-sentenza kellek? Le, ma ngħidlek, ma taċ kelli ċans. Mill-qorti, jekk il-verità kollha l-ewwel mort fil-Kamra tal-Avukati biex innagħmel 3 telefonati pratikament. Sintja l-missieri li faq jibki. U tnejn minn nies li tal-li enuni l-Edward de Bono. Umbat il-kommenti qudiem il-qorti, umbat bajt sejjer l-stamperija l-Dar Ċentrali kellna grupp parlamentari, umbat kelli l-press conference, umbat mort literalment nieħu biċċa ħobs tal-Malt bil-butir biss. Umbat ħarġajt kelli fis-7:15 fuq television, umbat bajt ġejjaw. Feġġejt hawnhekk. Assolutament ma kellix ċans. Kemm hawn sajt jarawna palissa ru?
1200, 1400, kil-ħin kollu. Ġiri, għaw interess bil, ġiri, aħna naċċett tal-Patreons tagħna tal-Champions u l-Leġendi l-lum ma waqfitx, ġifiri, kull darba li nagħlaq waħda, kun neġu niftaħhom 200 messaġġ kulħadd jirrapportahom mill-qorti, memes għaddejjin. Imma naħseb kien hemm sens. Qed nipprova nsib il-kelma. Ekta, mhux ta' revenge, ta' La, fl-axħar tajni u għahda u l-għostja. Xadni u għahda l-nanfajru, naqla ġesidirna. Fl-axħar tajtu għahda. Kif tħossok dwar l-eżitu? Sissa. Ma stajċ nittama għal-ġudizzju daqsek b'saħħtu iktar mill-li ġara. Ġifieri ma nafx għattilekx online, nistax ninsaj u għattilekx qabel meta konna nitkellmu ġifieri il-biraħ bil-kemer qatt u għax inti ikollok dawn is-sensazzjonijiet speċi ma tafx l-għada li l-iktar ħaġa importanti fil-lejfej sejra u inti tagħmel dak kollu li tistambat il-qorti tittara. Il-mikrofon jekk. Ġifieri imma dejjem kelli fiduċja. Ma jistax tagħmel 30 sena fil-qorti ma jkollokx fiduċja fil-qorti. Incidentalment, dak li jgħidu l-istituzzjonijiet jaħdmu, il-fatt li taħdem l-istituzzjoni tal-qorti ma tfissirx li taħdem jew taħdem mod tajjeb istituzzjoni oħra, mhux hekk? Mhux hekk. Jiġifieri, is-suċċess ta' waħda ma jistax jiġi given credit l-oħra, partikolarment meta din l-qorti qed tikkundanna. Lil ħafna istituzzjonijiet governattivi fil-verità. L-istituzzjoni taħseb li għandhom bżonn l-aktar tiġdid jew ħarsin? Meta anka taqra din is-sentenza biss ta' ħana ti krediti ieħor fejn dovut. Din is-sentenza għamlet ampja referenza għal rapporti estensivi tal-Awditur Ġenerali. Estensivi. Dik hija entità illi qed tagħti rendi kont lill-poplu I mean, it's doing its job. Rati hemm ħafna fejn tirranġa, ħafna, imma fuq ħafna drabi partijiet proċedurali, tempestività ngħidula ħana l-ħinijiet ta' kemm u ddum ħaġa oħra, eċetera. Dejjem hemm fejn tirranġa. Imma meta tibda taqra u tidħol fid-dettall ta' sentenza bħal di u tinduna mhux fejn il-gvern żbaljata għax ma ħadd fid-dinja li ma jiżbaljax u min jipprova jippriedka illi jeżistu l-verġni puri għas jista' jitwemmen. Imma illi il-korruzzjoni tkun istituzzjonalizzata illi jkun hemm il-premeditazzjoni tal-fraudolenza across the board. Allora hemmhekk mhux tirranġa trid. Riħol totali starting from one thing. It-teħid ta' responsabilità. Nishtiq nafza, għax inti tkellem fuq l-Awditur Ġenerali, ġimgħa dieħla kombinazzjoni għandna podcast ma' professur Edward Warrington, li huwa espert fuq public policy, però tħaditna ħafna fuq daw l-integrity institutions, mod partikolari kombinazzjoni l-Awditur Ġenerali, li wkoll għadhom kif nedew ktieb dwar l-Awditur Ġenerali, insomma, dan il-podcast ħanneduh il-ġimgħa dieħla ġu għandi raġun il-ħadd nar il-ħat li ġej joħroġ fuq Patreon, mbagħad il-ħamis ta' wara joħroġ għal-pija tal-qammelin. Għal-pija tal-pubbliku. Għal-pija tal-pubbliku. Edrin dali, inti Patreon? Kif? Inti Patreon? Patriot. Le, mux jekk tinsasik. Ejju, ġibtek, mela li timwiġbek bil-fos kif trid. Ħanajdlek. L-aħħar darba l-naċċajta tal-patrun. Għalinna l-patruna tijaj Santalina. Tlab tal-bira. Darba bitila, Tlab tal-bira. Et jevita li ħallina l-mizata. Mela, isma, fil-kommenti hemm xi mistoqsijiet jew? Mela, min jixtieq jibatilna imma ħafna kummenti għax qed nar hemm xeba kummenti. Mistoqsijiet hemm? M'hemmx mistoqsijiet, hemm ħafna tipo motherfuckers. All right, mela. Konsens ġenerali. Konsens ġenerali. Mela,
Ibatni niekol ta' issa. Da, ta' ħanalu. Issa nġibu l-ek issa minn groti 17 ħalli fidi inti. Isma, ħansaqsik naqra affarijiet issa aktar forsi rip il-personali. Mela, illum waħda minn narrativi li kien hemm għaddej online kienet li isma' hemm ħafna nies li llum qed jiċċelebrawk li sa ftit snin ilu kienu qed jaħdmu biex iwarbuk mill-kap tal-partit. U fiha din f'din is-sitwazzjoni raw ipokrezija. Il-ħsib tiegħek dwar dan x'inhu? I'm beyond that. Totally. Water. In-nies jistgħu jiġġudikaw u għandhom kull dritt jagħmlu l-ġudizzju tagħhom. Jien l-ewwel kummenti tiegħi kienu li din hija rebħa ta' Malta, rebħa tal-poplu, rebħa tal-pajjiż. Il-fokus tiegħi totalment hemmhekk. So, water of a duck's ass. Kif jgħidu? Quack, quack. All right. Mela, question, can the state get the money back on the grounds of unjustified enrichment? Is there a legal... Dak huwa terminoloġija li użat il-qorti, iva, għal-rekament indebitu bil-Malti, and it gives rise, yes, to the refund of every single cent which was taken in unjustified manner. Iġveri, il-liġi Maltija tippermettija. Iva. U l-mħallef speċifikament qal illi arrikkew lilhom infushom indebitament. ħansaqsi l għax saqsawilna ħafna, titħajjar terġa' toħroġ għal-kap. Jekk nixtieq immur id-dar mingħajr ma nġarrab ġrieħi serji u gravi. Serja. U l-iskrotu mimli. Mela, what's the difference between this case and the one of Repubblika? Għalli mwet jgħidu ta' Repubblika, għandek idea? Karl Bloch, inti fim tal-mistoqsija? Naħseb qed jirreferu għall-inkjesti illi kienu talbu li jisiru imma dawk. Dwar il-vitals? Qed nifhem illi. Jekk, all right, ħajja, tingutax. Żgur li m'hemm ebda kawża oħra ta' dan it-tip fuq vital steward. Mela, minna ħatija l-ħar mistoqsija minn għandi għalik. Daw l-5 snin għalik kienu fucking diffiċli. Tlift ħafna, kellek il-problemi fil-familja, li kienu pubbliċi ħafna, kellek il-problemi ta' privatezza, problemi fil-partit, nimmaġna li problemi fuq mux livell mentali fil-sens li sir psikotiku, ma naħseb li kien hemm stress fuq hekk, kien hemm stress fuq hekk. Illum tħossok vindikat? Jekk mhux fl-intier, biċċa kbira ħafna. Imma mhux biex inkun għatta, u naħseb ċennajt l-ħalira l-aħħar darba wkoll, jiena tip ta' bniedem illi għajla nħares lura ħlif biex nistudja u nitgħallem mill-istorja, mill-esperjenzi, mill-rakkonti, mit-tiġrib. So I'm forward looking ħafna and always trying to take up the next challenge. Ġifieri dit tip ta' vindication, mhux vendikazzjoni, vindication illi qed issemmi iva bil-kbir, imma mhux għalija biss. Għalija, għal min hemm fija, għal nisem barra, għal dawk li ġenwinament iridu illi kollhom xi ħadd li lest li jibqa' jiġġieled għalihom. Aħna l-ewwel biex niċċajtaw konna ngħidu sal-mewt, never giving up, never. Ġifieri qed taraħ traġit li taf tirreplika fuq sitwazzjonijiet oħrajn. Jiena bniedem illi ma tantx inħobb nidħol ftit ġo xi ħaġa, jew xi ħaġa ma tinteressanix, jew ħafna ċajt pastas fuq għadik. Xi ħaġa nidħol biħġari ruħu u ġismi. Kif għamilt fix-xogħol, fil-futbol, fil-politika, fit-trobbija, mhux wieħed jew tnejn, 6 ħalis. Imma mbagħad ikun hemm żmien ta' plateauing, ta' riflessjoni, sabbatical seħħa li trid. Imma naħseb il-karattru tiegħi tifhem kif mbagħad ma tantx ding around the ġejn li joqgħod kwiet. Basta jkun hemm sfida ikbar minn ta' qabel.
Mela, jena ma ħatej mistoqsijiet saqsejtom kollha. Għandna xi mistoqsijiet li forsi huma pertinenti li nista' biex dar raġel qed jerġa' jbennen. Shift jiena jkolli shift Ta' billej żgur. tal-5 ta' filgħodu. Fil-5 tibda Sentija inti. fis-satejn u nofs, arloġġ fis-satejn u nofs, mbagħad jiena tal-5. Jiġifieri jagħmel satej u nofs riqet u jerġa' fil-5 jum. 5 u nofs. Kemm għandu żmien għalsa? U 29 December, wasanna. B'xarej. Konu daqshekk kol. Ħani franka l-ewwel regal. Taflar. La, sleep years. Miskin. U bulli, ġivri il-saħħa u enerġija li wara ġurnata tajba, ħażina, exhausted, wara tmur tara dik you know? Hi, bro. Is Mem xej. Overwhelming. Daf li ħafna nis jasbu li najdu għaspiex ta' xċittajda. La. Ver mem xej jisbaħ metfall. Overwhelming. U not in a little way, li meta tkun qed tagħmel xi ħaġa ta' sagrifiċċju ta' impenn, ta' ħin, ta' veru tqatta' ħin il-bogħod mill-familja u tippreġudika xi minn daqqiet ukoll. Imma mbagħad hekk in a way sort of llum meta għatlek mort id-dar u tħares lejha da ovvjament għadu baby u tipo tgħidlu taf kif your dad did it. Le balzu talla, balz kbiru. Meta tkun jiena tġili treżun kon miexi jekk lejn l-iskola ma' tiflek, bit-tifla f'idejja u jiġi xagħtu waqfek. Bullying, king. Smajto? Qalbi, smajtox għallu fuq d-dedi? Dadu għet jgħajtu jina d-net Isma' xet jgħajt fuq d-dedi. Isma' ħanaqlaq billi, ħanaqralek l-istqarija ta' Roberta Bela, irrit il-feedback tijak dwara, fakkar kulħadd patreon.com/ġomalija, un bat ħanaqlqu għal-lejl. Mela, l-istqarija hija tista' tkabbar naqra bil-għaxina minix eżattament għajkla debija. Aktar kmin il-lum għamilna l-ewwel analiżi ta' sentenza u għada fil-għodu ser nkunu qed indaħlu rikors fil-qorti fejn se nitolbu li jitnaqqas il-perjodu tal-appell. Jekk eventwalment jidħol appell se nagħmlu talba biex jinstemma b'urġenza sabiex il-kwistjoni tiġi definita b'mod definittiv. Li nista' niżgura tkun xi tkun l-eventwalità is-servizz tas-saħħa ser jibqa' jingħata l-impjiegi tal-ħaddiema kollha huma garantiti nhar it-tnejn fil-Parlament ser inkunu qegħdin innesqu talba biex nhar it-tnejn stess id-deċiżjoni tal-lum il-konċessjoni b'mod ġenerali jiġi diskuss. Saqstejnti dwar il-pożizzjoni tiegħi ixtenibbli, il-qorti ħasret 4 ftehimiet, 2 minnhom għada tagħti 2015, nej l-oħra għada tagħti datati probabbli kienet datati 2016. Dakinhar jinqas biskontadni membru parlamentari. Xidirlek minn din l-istqarrija? 3 punti prinċipali hemm. Faqqa. One fejn qed jgħid illi ħajtlob illi jkun hemm diskussjoni t-tnejn fil-press conference li għamilna iktar kbini wara l-ofsenar bejn weħed u ieħor fit-3 u nofs diġà tlabnija bħala pożizzjoni. History. It-tieni waħda fejn qed jgħid illi qed jitlob li jiġi akkorċjat iż-żmien tal-appell, ġifieri minflok ikun hemm 30 ġurnata fejn il-partijiet kollha jistgħu jażlu li appellaw biex il-gvern ikun jaf fejn qiegħed. Dik hija teknikalità illi il-gvern stess, pereżempju, Alla ħajtlob li l-żmien ikun qesar. Ma għax li sappellaw jew le. Xek, dik misoqalna. It-tielet, u mandu l-ebda responsabilta ġak iżgħar li ġi iffirmat il-ftehim ma kienx għadu membru parlamentari. U wara sar membru parlamentari, wara vota għal kull darba li għadna illi m'għandniex nagħtu il-budget sena wara sena l-ewwel lil-Vitals imbagħad l-Steward. Wara sar Prim Ministru. Kien Prim Ministru u fil-kawża meta d-deriġa l-avukati tiegħu biex minflok meta ġew biex jagħmlu s-sottomissjonijiet finali jgħidu dak illi kien ġustu minnu biex jipproteġu lill-poplu Malti wawġi. Għażel li għati direzzjoni illi jipproteġu il-barranin fraudolenti. U fu dik il-nota saħali tmur kompli mal-familja. Edin dalija. Grazie ta' xogħol tiegħek. Huwa verament apprezzat. Infakarkom
darba tal-axħar, patreon.com/ġemalija jekk temnu li dan il-podcast qiegħed jagħmel xi ħaġa li forsi bnadi oħra mhuwiex qiegħed jipprovdi jew li qed nagħmlu xogħol li b'xi mod inti ssib valur fih nappellalek biex tgħin lili u sħabi li huma numerużi biex inkomplu intellaw dan il-proġett b'konsistenza, nippruvaw dejjem intejbu l-prodott tagħna għal daqstant inħeġġek patreon.com/John Malija biex tkun parti minn dan il-proġett li qed jipprova jagħmel il-parti tiegħu biex jgħin fil-progress ta' din il-mixja ta' nazzjon. Il-lejli tajjeb il-kulħadd qabel ma nagħlaq ukoll nirringrazzja lill-azzjendi li jgħinuna. U dawn huma azzjendi li bis-serjetà ġifieri inħeġġiġkom jekk ifisser ilkom xi ħaġa l-podcast li tagħmlu użu mill-prodotti u servizzi tagħhom. Nirringrazzja lil Maple, il-Hungry Hippie, il-Browns, l-Oxford House, il-Derek Meats, grazzi il-Garmin, il-Kutriko li Cabs Vini Capricci ta' Brahms. Lejli tajjeb il-mulej magħkom għaddieħla. Saħħit. Mela, tlaqna?